Fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, ir-residenti se jkunu jistgħu jilqgħu lil uliedhom f'ambjent iktar dinjutus. Dan wara xogħol li sar minn 14 il-resident u uffiċjali tal-ħabs fuq il-playroom. Preżenti għal ftuħ ta' din il-playroom kien hemm il-Ministru tal-Intern Manuel Mallia li qal li l-Gvern qed jara li l-faċilità korrettiva issir il-post fejn il-priġunier li jidħol hemm ġew ibiddel ħajtu. U wastqar li din il-kamra sertejn li tfal ta' residenti li meta jidħlu fil-ħabs ma jarawx ambjent mimli kanċelli u ħadid, iżda ambjent sabiħ fejn jistgħu jqattaw il-ħin mal-ġenituri tagħhom li jkunu residenti hemmhekk. Il-Ministru żied jgħid li affarijiet bħal dawn jgħinu lis-628 resident li hemm fil-faċilità sabiex jagħmlu attivitajiet ħalli joħorġu nies aħjar minn kif daħlu. Is-sigurtà ġiet issa miżjuda sewwa. U jiena neħu pjaċir b'xi ħaġa hekk għax jiena vittma ta' droga u ġifieri l-abbuż qisek tibqa' lura minnu tifhem jekk tkun ħadd tagħmel xi ħaġa taħsebha darba darbtejn u xi ħaġa li jtejna lilna li aħna drug addicts. Tkellimna ma' priġunier ieħor fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, Dennis Cremona, li għandu 2 titfal u qal li l-playroom ta' ġid kemm lilhom bħala residenti kif ukoll lil uliedhom. Li tfal ikunu jistgħu jilagħbu mhux qed tihom dik l-attenzjoni li ġejjin ġo ħabs, tifhimni, jaraw il-missieru mal-inqas. Barra minn dan saru wkoll xogħlijiet ta' tisbieħ u ristrutturar tal-Kamra tad-Debituri li fiha l-familjari ta' dawk residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin jkunu jistgħu jiżuruhom. Mhux biss imma saru wkoll xogħol f'Diviżjoni 7 li hija diviżjoni ġdida għal dawk li jagħmlu xogħol barra fil-komunità. Ser ikun hemm ukoll żieda fin-numru ta' għalliema li ser joffru anke korsijiet fis-snajja. Intant preżenti kien hemm ukoll l-Ambaxxatur Spanjol għal Malta Felipe de la Morena li ppreżenta kotba lill-Ministru Mallia sabiex jibdew jintużaw fil-librerija tal-faċilità. Permezz ta' miżuri bħal dawn il-priġunieri ma jitilfu qatt id-dinjità tagħhom.